Dis-sena li kellna qabda sinifikanti ħafna kellna madwar 140 kilo ta' kokaina, l-ikbar qabda li instabet f'Malta ta' dik is-sustanza partikolari. Droga ma kienx intenzjonata s-suq lokali. Kienet informazzjoni li waslet minn law enforcement agency barranija, talbet l-assistenza tagħna u aħna tajnihom l-assistenza kollha li kienet meħtieġa. Ma wafqitx hemmhekk ġast li għamilna l-qabda ta' droga, però komplew biex nippruvaw aħna naslu biex jiġu identifikati għal min kienet id-droga u minn fej oriġinat id-droga. Għaliex għaxi biex waslet Malta ma ġiġ direttament mill-post minn fej oriġinat, però kien hemm dbabis anke għal karti li kellhom x'jaqsmu dal-container u għaddit minn diversi portijiet, ġifieri ma ġietx direttament Malta mis-South America. 85% tan-nies li narrestaw aħna fuq droga, ġifieri fuq reati ta' droga biss nitkellem mhux fuq reati oħra, reati ta' droga, se jkun possess u traffikar, 85% ikunu irġiel. Isu dak leverage kull sena u 15% ikunu nisa. Isu l-iktar etajiet li huma biex ngħidlek li fihom jaqgħu nisa arrestati huma bejn 15-il sena u 29 sena. L-iktar minn dawn l-etajiet hija bejn l-20 u l-24 sena. Però ma jfissirx ma jkollniex etajiet oħra ġieli jkollna fuq 60 sena pereżempju. Għandek in-nisa għandek problema oħra, in-nisa għandek drug addicts, in-nisa jistgħu jkunu pregnant, ġifieri jkollna sitwazzjonijiet fejn in-nisa jibqgħu jabbużaw bid-droga. Meta huma pregnant jkun hemm problemi meta jitwiled it-tarbija mbagħad ġifieri. Dawn l-aħħar 10 snin żdiedet ħafna l-konsum tal-kokaina f'Malta u anke fl-Ewropa. Mhix in-number one, però għal kif kienet qabel żdiedet ħafna taħseb kważi ġiet in-number two. Jekk wieħed jara statistika li għandna, il-numru ta' seizures, ġifieri mhux bħala droga il-volum, l-ammont ġifieri numru, l-ora kienet fl-ewwel aħħar 5 snin, kienet il-kannabis għamilna 500 qabda ta' kannabis fuqha. Waraha il-kokaina li kienet kważi 400 qabda, u mbagħad ġiet l-eroina, ġifieri l-kokaina torik li saret popolari ħafna.